Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fit-8:30 dejjem fuq One. Malta komplet issaħħaħ reputazzjoni internazzjonali tagħha dan intqal mill-Ministru għall-Affarijiet Barranin u Ewropej u l-Kummerċ Ian Borg f'intervista ma' News hekk kif intemmet il-Presidenza Maltija tal-Kunsill tas-Sigurtà tan-Nazzjonijiet Uniti li kienet matul ix-xahar ta' Frar. Il-Ministru Borg osserva li l-Presidenza Maltija ġiet imfaħra minn bosta. Il-Presidenza ġiet naħseb imfaħra minn kważi kulħadd. U anke għadni nirċievi messaġġi inklusi mill-ambaxxaturi tagħna imqasmin madwar id-dinja fejn jgħiduli kemm hemm rispons tajjeb u allura il-mistoqsija tiegħek jiena nazzarda ngħid iva ir-reputazzjoni ta' Malta komplet issaħħet fl-aħħar ġimgħat barra l-pajjiż. Il-Ministru Ian Borg saħaq fuq ix-xogħol brillanti li qed jagħmlu id-diplomatiċi Maltin kemm lokalment kif ukoll fi New York b'dawn tal-aħħar immexxija mir-rappreżentanta permanenti ta' Malta għan-Nazzjonijiet Uniti fi New York Vanessa Fraser. U naħseb illi matul ix-xahar ta' Frar urejna lid-dinja illi għandna diplomatiċi u uffiċjali tajbin illi jistgħu iservu f'dan iż-żmien ta' sfidi kbar. B'mod partikolari għax aħna favur il-paċi u mhux il-gwerer u għandna propju il-prinċipju tan-newtralità li gwida l-politika internazzjonali tagħna. Hawnhekk il-Ministru għall-Affarijiet Barranin sostna li Malta tosserva it-trattati u l-liġijiet internazzjonali bħalma għandu jagħmel kull pajjiż ieħor madwar id-dinja. Din mhix kwistjoni ta' aħna favur xi pajjiż jew ieħor, aħna favur dak li hu sewwa. U ma ddejjaqniex ngħiduh u nuruh bil-fatti meta kellna il-Presidenza. Il-Ministru Ian Borg qal li Malta se tkompli taħdem u twassal il-messaġġ tagħha tal-paċi fil-Kunsill tas-Sigurtà li huwa organu ta' importanza politika internazzjonali kbira. Malta se jkollha mill-ġdid il-Presidenza tal-Kunsill tas-Sigurtà tan-Nazzjonijiet Uniti f'April tas-sena d-dieħla. Bħalma minna din id-darba se nkunu qed naħdmu nippreparaw il-prijoritajiet tagħna. Però jista' jkun li kif ġara din id-darba wkoll dak li tippjana mhux neċessarjament ikun li żjed mogħti attenzjoni għaliex il-gwerra fl-Ukrajna u l-anniversarju ta' sena minn din l-invażjoni illi esperjenzaw l-Ukreni ħadet l-attenzjoni kollha u allura rridu nkunu preparati għal dak kollu li jista' jinqala'.